Il-pubblikazzjoni awtorevoli The Economist użat lil Malta bħala eżempju ta' kif Partit Soċjal-Demokratiku bħal Partit Laburista jista' jkun ta' suċċess fil-klima soċjali u ekonomika dinjija tal-lum il-ġurnata. F'artiklu intitolat Rose Thou Art Sick dwar kif il-popolarità tal-partiti bitwemmin ċentru xellugi qed jonqsu drastikament fl-Ewropa, The Economist jikkuntrasta dan mal-Partit Laburista u mat-tmexxija ta' Joseph Muscat. Mexxej li fl-aħħar elezzjoni kiseb rebħa storika u għadu jgawdi minn fiduċja konsiderevoli sissa. Partit deskritt minnhom bħala wieħed iffukat fil-ħidma għal iktar mobilità soċjali, iktar edukazzjoni u iktar nisa fis-suq tax-xogħol. Il-pubblikazzjoni innotat l-ispjegazzjoni li tom il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista dwar il-pjan tal-Partit Laburista, fejn ikkwotatu jgħid li għad-differenza ta' partiti oħra, il-partit tiegħu ma jirrappreżentax biss dawk li jinsabu f'għada finanzjarja tajba, imma jirrappreżenta lil kull min jixtieq ikollu għada aħjar. The Economist kitbu li huwa minnu li pajjiżna minkejja ċokon għandu ekonomija kompetittiva u saħansitra li għandna nistinkaw biex niksbu iktar suċċess f'kontinent li skontom mhux qed jara l-istess sinjali t'inizjattiva. F'artiklu li ta' ħarsa estensiva lejn il-mewta naturali ta' ħafna partiti soċjo-demokratiċi fl-Ewropa, The Economist jinnota li element li qed isalva l-ftit partiti li fadal huwa mexxej lin-nies li mhux neċessarjament fil-qalba tal-partit iħobbu u jafdaw. Hawnhekk inġab eżempju bil-Prim Ministru Joseph Muscat, deskritt bħala politiku karizmatiku, kredibbli u popolari u li tqabbel ma' politiċi u mexxejja ta' suċċess bħal Tony Blair u Gerhard Schroeder. L-artiklu saħansitra jgħid li l-partiti ta' ċentru xelluk għandhom jieħdu lezzjoni mis-suċċessi ta' partit bħal Partit Laburista jekk jixtiequ li fil-futur jerġgħu jiksbu suċċess.